ومنسر الصحة مستيدنا دستنتي. Good morning. هو تابيتشي عليا لنا الديبيتي برايم منستر مانا في البنك سنترالي استيتوزيوني رغولاتوريا ماكرو اكونوميكا باش نايدو اك فين تسورفيليا السيستيما تا استيتوزيوني تا كريديتو بانك وهرين تمانجيا الانفستمنتي تا ريزيرفي u koll għandha tmexxi s-sistema ta' pagamenti sew lokali u anka cross-border ma' pajjiżi oħra. Il-pandemija bħal għamlet fis-saħħa għamlet ukoll fuq l-ekonomija u talbet miżuri speċjali. Bħal ma taf aħna kooperajna sew bejn il-Ministeru tal-Finanzi u l-Central Bank miegħek biex tuża l-liġijiet ta' emerġenza biex nkunu nistgħu aħna wkoll nipprovdu strumenti speċjali għal dak iż-żmien. Fosthom kellna għandna miżuri fiskali li kienet min-naħa tal-gvern, però min-naħa ta' hawnhekk għandna l-moratorium li kien ta' soljev għal min kellu djun biex jieqaf jieħu nifs għax inkell biex ilaħħaq mal-fatt li l-ekonomija ħadet dak ix-xokk, kellna wkoll is-self-garanziji tal-gvern. Umbagħad bħala sistema Eurosistema kellna wkoll strumenti speċjali bħal PEPS, TELTROS u oħrajn li għamlu domanda kbira. Però bipjaċir ngħidu li dawn l-istrumenti ħadmu u irnexxielhom imewtu d-daqqa kera fuq l-ekonomija sew ta' pajjiżna u ta' pajjiżi oħra. Parti mill-funzjonijiet tagħna huwa li nistampaw il-flus. Aħna l-sistema monetarja għandha il-flus korrenti, kontanti, il-checks. Fil-futur ikolna anke digital euro. Nitkellmu ħafna fuq digital currency li huwa definitely huwa il-futur. Però fost l-affarijiet aħna nagħmlu dan. U allura nieħdu l-opportunità li billi aħna nimmintjaw il-coins għall-użu tal-konsum ukoll ta' transazzjonijiet tan-negozju. Għanna l-faċilità li nħorġu coins, niddeċiedu xinu l-witch biex nħedu għek ta' din il-coin u biex nikkommemoraw persuni, avvenimenti, lokalitajiet. Per eżempju, dis-sena għanna bejn uħet uħorġ xi 7 coins, waħda minnhom tal-lum, issa nitkellmu dwarha, tal-Pittur Durer, kellna wkoll tal-Junior College u anka tal-Biblioteka. Iktar tard din is-sena għanna wkoll il-Self-Government Constitution ta' 1921 li qegħdin ikkommemorawha u wkoll it-Tarxin Temples. Però ma jistax ikun ma nikkommemorawx event bħal din li għad ġenerazzjoni fil-futur nitkellmu dwarha il-pandemija. U għalhekk aħna bħala Maltin biex ngħidu hekk inħossu għal dana u ħassejna illi kooperazzjoni miegħek insibu mod kif nistgħu nikkommemorawha min-naħa tal-Bank Ċentrali. U ħaġa sabiħa illi l-idea illi nimmintjaw coin fil-fattija ta' denominazzjoni ta' 0 euros li tfakkarna f'din il-pandemija. Però l-okkażjoni by accident biex ngħidu hekk il-fatt li ħareġ dik dejjem nitkellmu fuq il-frontliners, però dak il-famus ritratt ta' Doreen kien xi ħaġa li laqat lil kulħadd kien by accident imma ħareġ ħafna ċertu saħħa li rappreżenta min xi xaddiet is-saħħa, is-settur tas-saħħa speċjalment fl-isptar u speċjalment ukoll min kien l-iktar l-aqreb ma' dawn il-pazjenti kritiċi. U dak il-famus ritratt li sar ikona għażilnieh biex jiġi designed, fil-fatt sibna designer illi ħadet dak ir-ritratt u ddisinjatu fuq il-front coin ta' din it-euros. In-naħa l-oħra hija. Ta' min hawnhekk ukoll nirringrazzja lil Jasmine Gatt u t-tim tiegħu li jaħdmu fil-coin center, il-maskra li għandi hija ġejja minn għandhom, il-coin center li jagħmlu dan ix-xogħol illi hija sought after bħal volol il-coins jiġġemmgħu speċjalment sew għax min inħobb iġemmgħu sew min irid jikkommemora għall-futur għat-tfal u tfal ta' tfal jista' jgħidilhom isma' din il-coin tfakkar fekk hekk u tibda l-istorja nieqaf hawnhekk.
mistenajt illi għalina minn lat ekonomiku is-saħħa hija importanti. Għadna kemm il-Bank Ċentrali Ewropew ħareġ bi-strateġija ġdida ilu ma jagħmel hekk mid-2003. Ħassejna li tbidlu l-andamenti u il-mod kif naraw l-inflazzjoni huwa daqsxejn differenti għaliex qed naraw li d-deflazzjoni hija kera daqs l-inflazzjoni u allura rrid tkun iktar simmetriċi f'dik li hija policy monetarja, però iktar u iktar xi ħaġa li tinteressa l-poplu hija li l-komunikazzjoni se tinbidel u tkun iktar tinftiehem mill-poplu. Aħna ma jistax ikun nagħmlu l-xogħol nagħmlu ħsew, però ħadd ma jaf bih. Huwa ta' min infisslu x'inhu jagħmel dan il-Bank Ċentrali li llum qiegħed jilqa lid-Deputy Prime Minister. Grazie ħafna, grazie ħafna Gvernatur u grazzi li rikonoxxejtu li ħriġt minn 15 kwarantina billi ġibtuni fix-xemx sabiħa Maltija għalli ħuna qara vitamina D. Grazzi ħafna. Però le grazzi immens tal-li qegħdin timmemorizzaw intkom qed issejħulhom l-eroj tal-pandemija, daw iż-żewġ tfajliet li għandna daw iż-żewġ infermieri għalli għandna f'dar it-tratt huma simbolu ta' qasam ta' s-saħħa kollu, mhux qasam ta' s-saħħa biss, imma eluf ta' professjonisti fuq qisma differenti illi daw l-aħħar sena u nofs ħadmu mhux daqs kemm wieħed jistenna minnhom, imma d-doppju u triplu ta' dak li jistenna minnhom u ġurnata wara ġurnata wara ġurnata wara ġurnata wara ġurnata għal xhur sħaħ. Effort fenomenali illi għamilna verament gburin. Bil-livell ta' professjonaliżmu li għandna f'dan is-settur. Dan ir-ritratt kif semmejt tajjeb inti dar id-dinja. Il-qadda dinja ta' saħħa użatu bħala ritratt tagħha għall-pandemija. Ġifieri kull ruqgħa tad-dinja bħall-pandemija nifisha u bħall-virus dar ritratt dar kull ruqgħa tad-dinja. Però issa Malta ma darx biss ma kull ruqgħa tad-dinja minħabba dan ir-ritratt, ħabba dan ir-ritratt ukoll. Imma issa Malta dar ma kull ruqgħa tad-dinja. Għax aħna wieħed mill-pajjiżi l-aktar illi ttakljajna l-sitwazzjoni tal-pandemija b'suċċess. Kemm fl-ewwel ftit xhur meta mill-bidunet il-qajna u kellna l-isptarijiet tagħna armati, armajna kmieni ħafna bil-PPEs, bil-ventilaturi, bit-tibdil kollu li kellu bżonn isir bit-taħriġ għall-istaff tagħna u l-Professur Borx li rrid nirringrazzjah tal-leadership tiegħu anke f'dan is-settur. Kemm f'dak il-perjodu fej ma kellniex l-ebda pazjent, għal-kontrarju ta' ħafna sptarijiet u ċentri rinomati ma' d-dinja, maħna ma kellna l-ebda pazjent illi rifjutajna l-intuħ, jew ma stajniex intuħ, l-aħjar kura possibbli fi kwalunkwe ħin. Ħafna sptarijiet oħra anka l-luma ta' sptarijiet illi mhumiex qed ileħqu mad-domanda. Aħna qatt ma ġejna f'dik is-sitwazzjoni għax għarafna nikkontrollaw kemm nifilħu bil-miżuri, imma x'kellna wkoll in-nies tagħna illi kienu preparati s-sin. U issa fil-fazi ta' t-tilqim li hija fazi differenti, u koll Malta kienet l-frontrunner, u għada l-frontrunner. Għanna ħna l-lum, għanna wasalna dik il-figura li jilna n-stinkaw għalija, ta' 85% tal-adulti tal-residenti Maltin illi huma mlaqmin. 85% huma mlaqmin kompletament l-lum, illi hija figura illi hija l-ogħla fid-dinja b'ħafna. U minn hawn ftit nofs kilometru l-bogħod minn hawn għandna l-mobile unit se ċerġa' laqqam persuni li sa issa ma kellhomx opportunità illi jieħdu t-tilqima għal diversi raġunijiet imma li huma parti mill-komunità Maltija. U allura importanti li huma wkoll ikunu mlaqmin kemm għal saħħithom u għas-saħħa tan-nies ta' madwarhom imma anke x'jikkontribwixxu għall-immunità tal-massa, l-herd immunity. U allura nkomplu nagħtu s-sarħan il-moħħ lill-poplu kollu. U qegħdin nuru, nerġa' nsemmi l-Professur Borx li għadu kemm l-esta studju ħajkun pubblikat dal-waqt. Qegħdin nuru kif il-vaċċin jaħdem ta' vera. Jaħdem mhux biss għax jipproteġik milli kollok mar fit-tul, ma jipproteġi l-komunità. Ġifieri aħna l-isptarijiet tagħna llum minkejja li reġa' fil-komunità għandna numru minħabba d-delta variant ta' każijiet għolin, l-isptarijiet tagħna llum baqgħu b'numru żgħir ta' pazjenti u dawk li huma qed ibatu b'mod serju minħabba l-COVID huma żgħar ħafna u l-maġġoranza minnhom mhumiex mlaqmin. Evolja għandna
għanna daqstat nisum laqmin ġewwa l-pajjiż. U allura da juri illi l-policy tagħna illi naħdmu ħafna fuq it-tilqima. Illi nġibu nikkonvinċu l-kollegi tagħna fl-Unjoni Ewropea biex nakkwistaw it-tilqima kollha flimkien. U li l-ċittadin Malti kollu l-availability tal-qima daqs ċittadini fil-Ġermani, f-Franza u komplement tal-Europa kienet policy għalija ħafna, għax aħna l-lum nistaw nerġgħu nkomplu nirrilaxxaw bil-mod il-mod ħalli nerżqu aktar lejn in-normalità. Ovvjament ix-xogħol jibqa' għaddej dan il-weekend mill-ewwel ta' Awwissu fil-fatt nista' nħabbar illi ħankunu qegħdin dawk il-persuni, dawk it-tfal ta' bejn 12 u 15 sena li issa 70% minnhom ħadu t-tilqima. U li jkun għaddaħ ħnisax il-ġurnata jistgħu niżlu il-pin code apposta biex ikun jistgħu huma wkoll ikollhom iċ-ċertifikat tat-tilqim u anke persuni illi ma kellhomx l-ID card Maltija, huma residenti Malta u kif qed diġà qegħdin jieħdu t-tilqima, għal darba jkun għadda l-perjodu mill-aħħar tilqima ta' 15 huma wkoll ikun jistgħu niżlu iċ-ċertifikat tat-tilqim peress dan il-pin code illi ħajkun available mill-ewwel ta' Awwissu. U aħna f'dal-jumej issa ħanħabbru b'mod tekniku ta' kif qed jista' jniżżel dal-pin code anke fil-każ li m'għandekx ID card Maltija palma t-tfal ma jkollhomx l-ID card li kollha n-numru fuq wara document number li huwa importanti. Ġifieri ix-xogħol jibqa' għaddej, il-professjonisti tagħna għadhom għaddejjin full speed. Okkażjoni bħallum tissolidifika dak li jħossu ċittadini il-poplu Malti kollu, ringrazzjament kbir għal frontliners tagħna, mediċi u mhumiex, u iva l-pandemija u l-isforzi tan-nies tagħna ħajbqgħu msemmin fl-istorja, il-munita tagħkom illum hija parti mill-istorja u ħadkompli tkabbar parti mill-istorja li din il-pandemija ħallet fuqna l-kol. Grazzi ħafna, napprezzaw ħafna il-ġest tagħkom. Kuprosit. Grazzi Deputat Prim Ministru, grazzi il-Gvernatur ukoll tal-Bank Ċentrali, Professur Scicluna. Illum fil-fatt teħe qiegħda tiġi mnedija din il-munita ġdida. Munita ġdida ta' żewġ euro għaċ-ċirkolazzjoni li tfakkar l-isforzi u l-kisbiet tal-ħaddiema tas-saħħa tagħna. Ħaddiema tas-saħħa li kienu ta' ispirazzjoni għall-komplement tal-komunità tagħna matul dawn l-aħħar 16-il xahar sa minnu bdiet il-pandemija. It-tifsira l-ispirtu ta' dawn l-aħħar 16-il xahar jidher ċar f'dan ir-ritratt. Ritratt bejn żewġ ħaddiema tas-saħħa li ittieħed minn kollega tagħhom stess. U l-imbagħad ispira l-Bank Ċentrali biex ikkummissjona lill-artista Taljana Maria Anna Frizone biex hi tiddiżinja din il-munita. Għalhekk illum ukoll nixtieq nilqgħu magħna bipjaċir lil dawn l-erba' persuni hawnhekk li huma importanti f'dan il-proċess. Għandna magħna lil Miss Diane Faenza, fotografa li ħadet dan ir-ritratt li ispirat din il-munita u hija wkoll infermiera. Għanna manna u koll il-Charmaine Cauchi u Ms. Doreen Zammit, żewġ infermieri flajti ju f'Mater Dei, li qegħdin jirrappreżentaw l-frontliners kollha tagħna hawnhekk li kienu involuti f'din il-pandemija. U għanna u koll magħna l-artist Justin Bonnici. Justin kien ispirat mill-emozzjonijiet tal-COVID-19 u għamel pittura kbira fuq ħajt. L-imbagħad finalment sussegwentement il-Bank Ċentrali għażel illi jagħmel id-disin tagħha fuq il-coin cards illi qegħdin nixjugaw illum. Bekk issa, Gvernatur, nixtieq illi tippreżenta l-Sur Fearne tifkira tal-okkażjoni. L-erba protagonisti tagħna hawnhekk, allura nerġa' ngħid lil Diane Faenza jekk jogħġbok. Charmaine, Cauchi. Doreen Zammit. Kol Justin Bonnici.
Bek Sinjuri, wasanna fit-tmim ta' din iċ-ċeremonja qasira tagħna, nixtieq nirringrazzja l-Gvernatur għall-darb'oħra u l-kollegi kollha tiegħi ġewwa Bank Ċentrali, grazzi l-Ministru tas-Saħħa u l-Ministeru tiegħek ukoll, grazzi lilkom Sinjuri li kontu preżenti hawnhekk u fl-aħħar grazzi kbira lill-eroj ta' din il-pandemija li qed niċċelebraw illum lilkom il-frontliners kollha. Nixtieq ilkom ħafna saħħa.